Il-partners ta' Nexia Betty, Brian Tonna, Carl Cini, Manuel Castagna kif ukoll il-manager Catherine Bondin Carter ingħataw il-libertà provviżorja mill-qorti. Kondizzjonijiet tal-pleġ kienu differenti minn xulxin. L-erba' akkużati ma tpoġġewx taħt qatt ta' akkuża u dan mistenni seħħ nhar il-ħamis 15 ta' April meta l-kumpilazzjoni ser tkompli b'seduta oħra. Filwaqt li Tonna u Cini jridu jiddepożitaw is-somma ta' 60,000 euro kull wieħed u joqogħdu għal garanzija personali ta' 90,000 euro kull wieħed. Castagna jrid iħallas depożitu ta' 30,000 euro u garanzija personali ta' 45,000 euro. Filwaqt li Bondin Carter trid tħallas depożitu ta' 15,000 euro u garanzija personali ta' 15,000 euro. Tonna u Cini jridu jiffirmaw fl-assa tal-Pulizija kuljum u jibqgħu ġewwa bejn it-8 ta' filgħaxija u s-7 ta' filgħodu. Castagna jrid jiffirma fl-assa tal-Pulizija 3 darbiet fil-ġimgħa u jibqa' ġewwa bejn id-9 ta' filgħaxija u s-7 ta' filgħodu. Fil-konfront ta' Bondin Carter trid tiffirma fl-assa darbtejn fil-ġimgħa u tibqa' ġewwa bejn il-11 ta' filgħaxija u 8 ta' filgħodu. L-erba' persuni li jaħdmu fis-servizzi finanzjarji qed jaffaċċjaw akkużi ta' ħasil ta' flus wara investigazzjoni tal-Pulizija dwar allegazzjonijiet serjissimi illi jippuntaw lejn l-ex Chief of Staff Kastilja Kiċkembri. L-erba' illi huma ilhom miżmuma arrestati fil-faċilità korrettiva ta' Kordin sa minn meta tressqu l-qorti fl-20 ta' Marzu. Ix-xhieda kollha ta' tlieta kienu membri tal-Pulizija involuti fit-tfittxijiet u arresti tal-erba' persuni u persuni oħrajn akkużati bħala parti mill-istess investigazzjoni. Pulizija xedu fuq tfittxijiet li jagħmlu fid-djar tal-akkużati u uffiċini fejn in-numru kbir ta' apparat elettroniku spiċċa maqbut, apparat li jinkludi minn telefons għal laptops, tablets u PCs.